Wara żmien iwaħħal fil-prezz internazzjonali taż-żejt, issa l-Prim Ministru abbanduna l-argument u sansittra tisostni li l-kontijiet għolja huma inċentiv. Kieku żammejna l-kontijiet baxxi, jista' xi ħadd jispjegali x'inċentiva, x'kien ikun hemm li jħajjar lin-nies li jinvestu flushom f'xi ħaġa li m'għandhomx għalfejn jinvestu fiha. Il-Partit Laburista qal li b'inċentiv jifhem li tgħin lin-nies u mhux li timponilhom l-ogħla kontijiet ta' kull żmien. Fakkar kif din kienet it-tieni darba fi ftit jiem li matulhom Lorenz Gonzi wera insensittività lejn id-dbatijiet li tiġarbu l-familji minħabba l-kontijiet tad-dawl u l-ilma. Ftit tal-jimilu ddikjara li mhux sewwa li b'kontijiet aktar baxxi jiġu sussidjati dawk li jħallu l-air conditioning mixawl. Il-Partit Laburista qal il-familji u n-negozji Maltin u Mawċin jixirqlhom li jkun hemm għaqal fid-deċiżjonijiet li jittieħdu u mhux argumenti insensittivi ta' Prim Ministru, maġġoranza difettuża li timmina l-istabilità tal-pajjiż.